Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Żomm. Qed nara ġiex karozzi ħomor fil-bogħod. Dawn minn għalija kellhom jisfidaw għal post fil-podju llum. Żomm, le mhux qed narahom Grande Norris! Grande Norris! Grande Norris! Grande Norris! It-tieni tellieqa fejn ma kellna qatt niksbu podju. Grande McLaren! Imma qabel xejn ħassoltu nfakkarkom li qegħdin f'xandira diretta u ntukom ukoll aġġornament ta' riżultati li kellna huwa trakka fil-Miża ta' Shanghai. Mela, Max Verstappen soltu jirbaħ it-tellieqa fit-tieni post imma kellna sorpriża sabiħa hekk kif Lando Norris spiċċa t-tieni għat-tim tal-McLaren. Sergio Perez jieħu t-tielet post fuq it-tieni Red Bull. It-tnej tal-Ferrari, Leclerc u Sainz spiċċaw il-5 u raba', Leclerc il-raba', Russell is-sitta, Alonso s-seba', Piastri, Hamilton u Hülkenberg iġibu it-tlet postijiet l-oħra. L-iktar dawra veloċi tat-tellieqa għamilha Fernando Alonso ħin ta' minuta 37.8 fil-46. Din id-darba irridu niskużaw il-Lendru żgħar biljun disponibbli għaldaqstant ma setax itina l-istatistika bħas-soltu. Imma minn fejn ma nistax illum ma nibdiex mill-wirja kbira illi kellna l-McLaren fit-tmiem il-ġimgħa kollu tista' tgħid kważi kontra kull mistenni. Għaliex din kif anke qal id-deputat mexxej Andrea Stella lil Ted Kravitz issa fuq Sky sakemm konna nippreparaw ukoll biex noħorġu live. Din it-tellieqa kellha tkun damage limitation fejn inqas damage limitation. Imma x'ġara ħadna pole fl-sprint race, fl-sprint quali, li t-tellieqa sprint ġiet ħażin għax ġiet ħażin, żball ta' Norris paċenzja, u llum podju illi għalija personali jiswa mitlu deb diġà minn issa. Ħassra biss illi Piastri kellu xi problemi fid-diffuser il għaliex kieku forsi anke stajna nġibu iżjed riżultati aħjar biss ma ngergrux wirja enormi minn Lando Norris u l-kbira doġġej għax 15 oħra ġej l-ewwel upgrade tal-Ferrari. Għaldiri bil-mod imma ġejjin. L-istqar li llum ħin minnhom waqt it-tellieqa kont qed nibża naqra li ħanerġgħu naraw xi ripetizzjoni ta' Suzuka l-istrateġija tal-ħomor. Nistqar ukoll li konna fortunati illi meta kien hemm fil-virtual safety car damu l-marshals ma neħħew il-karozza ta' Bottas il għaliex Lando fl-ewwel dawra immissja il-pit entry u mbagħad damu biex neħħew il-karozza ta' Bottas u rnexxielna fit-tieni dawra nidħlu biex nibdlu t-tajers. Biex sibna dan ir-riżultat
importantissimu. Jien illum anke kieku ġejt it-tielet kont inkun kuntent, anzi kieku tħalla fil-punti bħas-soltu ma kont ħangerger xejn. Għaliex din kienet it-tellieqa li sħabna tal-Ferrari kellhom jieħdu podju b'mod komdu, iżda dan ma rnexxiex għaliex Lando għamel tellieqa kbira llum fil-fema tiegħi. Kull ma jonqos forsi dak l-upgrade li għandna bżonn biex niġġieldu mal-Ferrari b'mod iktar konsistenti. Mbagħad il-bqija naraw fimni biex nirbħu t-tellieqa jrid jaqaf Verstappen għax ormai qed inkom li ġej xi steamroller ieħor tareb bħalma kellna s-sena l-oħra u se jkolli naħseb kontra qalbi nagħti raġun l-Andrew illi jagħmel bitwa sħiħa jwissini meta kont ngħidlu dis-sena rridu nirbħu bil-fors attent li ma nerġgħux naraw xi Verstappen walkover. Il-biża' tiegħi huwa dan. Però hemm tellieqa illi kellna ħafna azzjonijiet x'naraw, kellna safety cars, kellna virtual safety car, safety car minnu mit-tieni waħda ġiet għaliex fit-trakka hemm il-ħmir biċ-ċertifikat, qed nirreferi għall-Lance Stroll u għall-Logan Sargent u ħajkolli ngħidha kemm għandi stima kbira lih ukoll Kevin Magnussen li għamlu inċidenti galor. L-importanti li jiġu tal-Aston Martin u jgħidulek it-tim huwa mibni fuq Lance Stroll. Skużawni, bir-rispett kollu li supporters tal-Aston Martin imma ma nafx xejn ma nafx xejn għandkom il-Alonso li qed jagħmel miraklu fuq ieħor u fuq dan inżalu l-kappella x'jien anke lillum bħal aktar leb veloċi kompli tikkonferma kemm l-Ispanjol huwa sewwieq kbir imma dak it-tieni siġġu li garanzija qed nagħtikom li kieku l-Aston Martin għandhom sewwieq naqra diċenti imqar imqar ħanazzar dan Tsunoda jaf anke qegħdin iktar viċin tagħna għat-tielet post. Jiġifieri għandkom Daddy spoil Daddy's rich boy. Nixtieq li kont it-tifel ta' Stroll ta' Lawrence Stroll għall-inqas kien ikolli tim tal-F1 mibni warajja mhux hekk qalu. Insomma ħallihom dak problema tagħhom ngawdu s-suċċessi tagħna. Piastri spiċċa 8 illum kellu problemi wara ħabta li ġiet ikkawżata fit-tieni safety car ma' Daniel Ricciardo li tagħtu ħsara fid-diffuser. Paċenzja illa li kellu qualifying tajba, forsi stajna imqa nispiċċaw qabel Russell, naħseb jiena li kieku ma kellux dawk il-problemi fid-diffuser ma fimni. Ġibna 4 punti oħra u komplejna tawwalna l-istrixxa ta' tlila punti għal 18, jiġifieri m'għandniex ingergru, wirja kbira mit-tim tal-McLaren illum, grazzi lil Lando u grazzi lit-tim tal-li rnexxielu wkoll iġib punti biżżejjed biex inkomplu mixjin fit-triq tagħna. Mill-bqija m'hemmx xi ngħid Perez spiċċa t-tielet, podju ieħor għall-Messikan illi personalment illum reġa' anzi il-bieraħ reġa' għala daqqa tumaħka oħra fuq rasu minant Christian Horner illi ġie qal daqqiet imur tajjeb għaliex qegħdin f'contract renewal season, jiena li personali naħseb illi ħankun onest magħkom. Minix qed nara l-Perez jibqa' fit-tim ta' Red Bull is-sena d-dieħla, il-problema min se joqgħod jinqalab xi spiċċa spallira ta' Verstappen. Kollox ma kollox il-Ferrari xorta ġabu riżultat tajjeb, evoldi issa parti li qed naqbad naqra magħkom illum, speċi illum ħanaqbad naqra magħkom jiena. Għaliex il-fatt li ġew il-4 u l-5 ngħidu li limitaw id-danni ħa. Jiġifieri naħseb illi t-tifożi għandhom fejn jkunu sodisfatti. Għamel rimonta tajba Sir Lewis Hamilton mit-18 il-post il-bieraħ kont ma xbiża diżastru il-bieraħ kien is-surwiċ. Vera tkompli tikkonferma l-faqar ta' karozza li għandkom bħalissa it-tim tal-Mercedes. U bir-rispett kollu lejkom, nallem rati li qed jiġborkom ftit,
biss minkejja l-bikmil irid kollu rnexxielu jirkupra disa' postijiet. Is-Sur Wejc riżultat tajjeb ħafna għalih ukoll fiċ-ċirkostanzi u ġab punt ieħor importanti Nico Hülkenberg għat-tim tal-ħass. Hülkenberg illi jiena ma nixtieq sew bniedem illi għandi ħafna joġobna ħafna Hülkenberg biss dis-sena qed ikun tajjeb ħafna. Vuol dire qed joġobni kif qed isuq qed iġib il-punti jekk Alla jrid lilu u lil Magnussen dalwaqt narawhom Malta fil-15 ta' Mejju li ġej nispera illi nkun f'pożizzjoni illi nkun nista' ukoll nkun preżenti għall-attività illi ser jorganizzaw l-sponsors tat-tim tal-ħass. Jiġifieri u wkoll riżultat pożittiv ħafna l-tim illi kemm ilu kellu l-bidla fil-management minn Komatsu għal Steiner naħseb illi qed iġib riżultati pożittivi. Li xtaqt forsi nżid huwa illi fejn tidħol strateġija naħseb illi rridu nagħtu naqra mertu wkoll lil Alonso illi għal-ewwel sibna ħajmel ġennata jmur għas-softs imma l-istrateġija ippremjatu le l-bqija naħseb illi huma taw driver of the day lil Norris b'mod mistħoq fil-fema tiegħi, imma li naħseb it-tieni għalija llum jiġi Alonso. Mela naraw naqra il-klassifika tas-sewwieqa issa fit-tmiem il-Grand Prix taċ-Ċina m'għandniex ħafna bdil kif issa d-distak bejn Verstappen u Perez tela għal 25, 110 għal 85, Leclerc 76, Sainz 69, għad irridu naqraw ukoll il-messaġġi ma nsejthomx. Mbagħad hemm it-tnejn tal-McLaren u lejja tajjeb qegħdin dis-sena. Russell 33, Alonso 31 u l-kumplament tas-sewwieqa Hamilton, Stroll, Tsunoda and so on and so forth. Dik hija l-klassifika tas-sewwieqa. Il-klassifika tal-kostrutturi forsi xi ħaġa li rridu nżommu naqra fuq nota hija li l-ħass resqu punt eqreb lejn il-vikar bekk kif il-ħass issa telgħu għal ħamsa l-bqija sitwazzjoni stabbli. Naraw ftit issa il-messaġġi li qegħdin tibatulna fakrukom li qegħdin xandira diretta għal kull min jixtieq ukoll jgħid tiegħu fuq dak li rajna ġewwa Shanghai illu. Mark Trapani, Grande Lando u ringrazzaw il-sihibna Stroll tal-riżultat pożittiv li ġibna, naqbel miegħek sa ċertu punt. Il-kollega Dejzil Tabone fejn qiegħed jgħidilna l-waqt insellem il-Dejzil illi qed jgħidilna Lando jibqa' juri saħħaħ l-argument tiegħi illi u xufier World Champion għal kontlarju ta' Russell u on merit illum kieku kemm li kieku ma kienx hemm il-virtual safety car u anke li kieku fil-fatt mota żgħira l-Denzel li taħna qamertu llum għaliex. Aħna għandna ċett oħra d-Dipartiment tal-F1 jiena Andrew Dejzil u Wayne u waqt it-telli nkun qegħdin nitkellmu u Dejzil beda jaħjat bl-argument. Ma rridux nibqgħu nħarsu lura, imma rridu nħarsu quddiem din hija xi ħaġa wkoll li jgħidli ħafna Mark Trapani. ċett oħra illi għandi ma' Mark u ma xi supporters oħra tal-McLaren. Mhux ngħidlek naqbix miegħek jew le, Dejzil imma rridu nkunu realistiċi. Għalissa sal-Ferrari l-iktar nistgħu naslu, jalla jiġi l-mument u nistenna li jiġi tal-mument is-sena li nkunu nistgħu niġġieldu għal xi rebħa ukoll u nkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ajruplan, imma qed nara diffiċli jiena. Matthew Cilja, saqajna malar tant kienet tiġrija kbira l-McLaren, illum nisperaw li nieħdu rebħa m'għandhomux. McLaren forever. Matthew saqajna malar dejjem, imma jekk ikollna għalfejn niċċelebraw, iva, niċċelebraw. Illum għandna xiex niċċelebraw. Jiġifieri, biex nkunu għedna kollox kif suppost. Jiena naħseb li għalissa m'għandix iżjed xi ngħid. L-attenzjoni issa tmur għal Grand Prix ta' Miami li se jkollna 15 oħra kif qed ngħidu se jkollna upgrade fil-karozza, se tkun sprint weekend ieħor għal daqstant iżjed ċans inġibu l-punti min jaf. Naraw se jiġri Miami s'issa dejjem offritilna tlielaq sbieħ
wieħed jittama illi tina t-tellieqa l-ewwel tellieqa Amerikana li se jkollna fl-istaġun forsi tina wirja pożittiva lit-tim tal-McLaren għalissa l-importanti bħalma dejjem ngħid nibqgħu nispiċċaw fil-punti. Jidher li dis-sena mhux se jkollna problemi biex niġu t-tielet, għalkemm ovvjament irridu nistennew u nibqgħu mixjin tellieqa ma ejja ma ngergrux għalissa. Grande Norris, grazzi McLaren. Qabel ma nagħlaq infakkarkom li dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Binkies by Pizza Mednes tal-Pjetà għal pizzezz ta' kwalità bi prezzijiet tal-but ta' kulħadd nista' niggarantilkom jiena pizzezz top għaliex spiss nixxi minn għandu. Nsellem koll il-Trevor l-owner tal-Binkies illi ukoll ikun qed isegwina. Infakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn u ftit tal-mument se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna. Tinsewx tagħmlu subscribe biex ma titilfu xejn minn dak kollu illi nkunu qegħdin noffrulkom kważi ta' kuljum fejn jidħlu programmi. Il-programm li jmiss se jkun il-lejla fid-9 ma' Mark Xkembri, Kert Xkembri u Karim Elebraxi, il-programm Mix Zone. Mark infurjat minħabba l-Juventus, Karim infurjat minħabba Chelsea. Kert illi minn hawn nixtieq ukoll nawguralu għal żmienu l-bieraħ kellu rigal tal-berdej tajjeb bir-rebħa tal-Arsenal kontra Wolves. Issa lejli, ma nafx meta ħatarawni, jew tarawni live għada fil-għaxija, jew tarawni film it-tlieta. Jiddependi ser jiġri għada fil-logħba Milan Inter li fuqha min issa nikkummenta. Il-ħadd it-tajb il-kulħadd niltaqgħu ħudu ħsieb u forza McLaren. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Mednes tal-Pjetà għal pizzezz ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.